Is-Sibt filgħaxija il-Gvern permezz ta' stqarrija qal li se jibqa' dej bl-iffirmar tal-ftehim għall-kiri tal-isptar St. Philips. Dakinhar stess iżda ftit sigħat biss qabel, waqt recording tal-programm dis-sett, il-Ministru Joe Cassar qal li d-deċiżjoni fuq l-isptar St. Philips se tittieħed wara diskussjoni fil-Kabinett. Waqt Breakfast News fuq One, id-Deputat Indipendenti Pullicino Orlando qal li fuq din il-bażi il-Ministru Joe Cassar għandu jirriżenja. Il-Ministru tas-Sahha stess ma kienx jaf x'ħaj jiġri. Jiena kieku kont flok il-Ministru Joe Cassar kont nirriżenja. Għax ġejt imbarazzat minn sħabi. Mela jiena fis-Saturn nofsinhar niddikjara li ħan iddiskutu u nieħdu d-deċiżjoni fil-Kabinett tal-anqas it-tnejn. 4 sigħat wara toħroġ stqarrija governattiva tgħid li ħanibqgħu għaddejjin. Pullicino Orlando jikkonferma li ma saret ebda diskussjoni miegħu dwar l-isptar St. Philips min-naħa tal-Gvern. Iżied wara li negozjati dwar l-isptar St. Philips ilhom sejrin 4 snin sħaħ, issemma ġla zejda u saħaq l-attitudni tal-Gvern bil-fors tqajjem tħassib. Issa bil-fors iżid tħassib. Meta tara dat tip ta' overreaction, meta tara dik l-għaġla, meta tara sitwazzjoni fejn Ministru tas-Saħħa ġie imbarazzat. Waqt l-istess programm iċ-Chairman tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi Charles Monjon staqsa minn min qed jittieħdu d-deċiżjonijiet meta issa jirriżulta li d-deċiżjoni dwar St. Philips lanqas kienet waħda tal-Kabinett. Allora mistoqsija, li min hija lit moħbija li qed tieħu daw id-deċiżjonijiet f'dan il-pajjiż? Xi ħadd li ma jirrappreżentax il-poplu, xi ħadd li jirrappreżenta l-poplu? Minnaħat jew it-tabib Chris Fern staqsa kemm jagħmel sens li l-Gvern jikri jew jixtri sptar bi 3 tiswali tal-operazzjonijiet, meta l-istess Gvern qed jgħid li dan l-isptar se jintuża biss għar-riabilitazzjoni. Philips għandu 3 teatri swali tal-operazzjonijiet, għandu 3 swali tal-operazzjonijiet. Ġifieri aħna ħanikru sptar bis-swali tal-operazzjonijiet. U mhux se nużawhom daw se nużaw bħala riabilitazzjoni.